Persuna minn kull 2000 hija stmata li tiġi milquta minn marda Rari. Ċifri uffiċjali juru li f'pajjiżna hawn bejn 25,000 u 30,000 persuna jiġġieldu dan it-tip ta' mard. Fix-xahar li jfakkar il-Mard Rari, Chairperson tal-Fondazjoni Marigold u President tal-Alleanza Nazzjonali għall-Mard Rari, Michelle Muscat qalet li tul dan ix-xahar se jsiru bosta attivitajiet bilha li jqajmu aktar għarfien. Waqt l-ewwel attività car wash brisq dawn il-persuni, is-Sinjura Muscat tennit l-importanza tas-sapport lill-pazjenti u dawk l-aktar qrib tagħhom. Inti wkoll trid tifhem il-pazjent x'ikun għaddej minnu. U allura lek hawn l-Alleanza li teżisti u minn hawnhekk nirringrazzja lill-Fondazzjoni Marigold li waqfet din l-Alleanza u li hija l-benefettura u li biex din l-Alleanza tirnexxi. Dan l-istazzjon tkellem ma' waħda mill-membri fl-Alleanza li qalet kif issib faraġġ minn membri oħra li għaddejjin minn sitwazzjonijiet simili. Għaliex sibt membri bħali li għandhom l-istess marda u jifhmuni, barra minn hekk sibt ħafna support. Hemm ukoll persuni li jagħtu ħinhom b'mod volontarju brisq dawn il-persuni bħal Muriel Grek. L-iktar xi ħaġa prezzjuża li tista' tagħti hija l-ħin tiegħek. We make sure that they are never alone, even with a message, imorru narrawhom, jew naħdulhom xi tip ta' ikel. Is-Sinjura Muscat sostniet li x-xogħol li jagħmlu l-Alleanza u l-Fondazzjoni Marigold ma jsirx biss matul ix-xahar ta' frar, iżda s-sena kollha. Kien għatuhom is-support li jeħtieġ, free psychological help bħala koppji, bħala familji, bħala individwi, l-itfal, child therapy, teen therapy, imma wkoll fl-aħħar mill-aħħar sosten li ma jħossuhomx li huma waħedhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.